Sal-aħħar ta' din il-ġimgħa se jkunu tħallsu aktar minn 105,000 euro fl-ewwel ġimgħa minn meta tħabbret l-iskema ta' għajnuna mill-Gvern għal dawk il-ġenituri bit-tfal taħt is-16-il sena u ta' dawk il-ġenituri li għandhom il-persuni b'diżabilità u li wafqu jaħdmu biex jieħdu ħsieb lil uliedhom waqt pandemija. Barra din l-għajnuna, il-Gvern se jagħti aktar minn 11,600 euro lil dawk li applikaw f'għajnuniet tas-Sigurtà Soċjali. Waqt konferenza l-aħbarijiet, il-Ministru għall-Familja u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal kif sal-4 daħlu 934 applikazzjoni fejn 270 minnhom s'issa ġew aċċettati, b'70 applikazzjoni ma ġewx aċċettati. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Familja, Mark Musu, qal kif dan ifisser li kważi 80% tal-applikazzjonijiet ġew approvati. Qal ukoll kif ta' kuljum qed jirċievu applikazzjonijiet ġodda fejn bħalissa tbaqa' 446 applikazzjoni xiġu deċiżi. Mill-indikazzjonijiet li qed nirċievu li qed naraw ir-rata ta' talbiet li qed tkun approvata għaliex ovvjament hemm ċertu kundizzjonijiet u li jekk wieħed ma jissodisfax dawk il-kundizzjonijiet ma jkunx intitolat, però nistmaw illi kieku l-ispiża din il-ġimgħa kieku laħqu nħadmu l-applikazzjonijiet kollha kienet taqbes 320,000 euro. Il-Ministru Falzon qal kif din l-għajnuna li tagħti l-Gvern f'pandemija turi l-impenn ta' Gvern għan-nies. Qal kif din l-għajnuna hija parti minn kullana ta' għajnuniet li tagħti l-Gvern waqt pandemija sabiex joffri serħan il-moħħ lill-familji Maltin u Għawċin. Aħna qed inħarsu mhux għallum biss, qed inħarsu għallum illi nagħtu l-għajnuna finanzjarja, għallum illi nagħtu wkoll is-sigurtà u x'ngħidlek il-paċi ta' moħħ il-ġenituri u iktar il-qoddim ukoll naraw dawk in-nies li daħħalna fid-dinja tax-xogħol, li daħlu fid-dinja tax-xogħol jibqgħu fid-dinja tax-xogħol. B'din l-għajnuna, ġenituri li jaħdmu full-time se jieħdu madwar 800 euro gross fix-xahar, f'waqt li dawk li jaħdmu part-time se jieħdu madwar 500 euro gross fix-xahar.